Guatemalta huwa l-isem ta' fondazzjoni li twaqfet dan ix-xahar bilan li tiġbor fondi għal proġetti fil-Gwatemala mmexxija minn Don Anton Grech, assisawċi li ilu jaħdem f'dan il-pajjiż għal dawn l-aħħar 17-il sena. Dan l-istazzjon tkellem ma' membru tal-bord ta' din il-fondazzjoni Andre Zamit. Nejnu fi proġetti sostenibbli li qiegħed jikkrea ġewwa l-Gwatemala stess, speċjalment fl-erja tiegħu li hija Isabel fil-Gwatemala, fin-nord tal-Gwatemala. Bħalissa dejn numru ta' proġetti li qed jagħmel fosthom knisja, parroċċa li qed jibni bl-għajnuniet ta' nies Maltin ukoll, sports ground, fish farms u anki chicken farms. Il-fondazzjoni wkoll tgħin minn Awmata biex niġbru l-fondi neċessarji li hemm bżonn biex inwettqu dawn il-proġetti li qed isiru, kif ukoll ngħinu wkoll xi volontier li jkunu mħajrin li jitilgħu jagħmlu esperjenza ġewwa l-Gwatemala. Dan is-sajf grupp ta' żgħażagħ marru l-Gwatemala biex jagħmlu ħidma volontarja fil-proġetti mexxija minn Don Anton Grech. Tkellimna ma' Nicolas Briffa li kien fost iż-żgħażagħ li jagħmlu din l-esperjenza. Nies laqgħuna b'dak il-ferħ, b'dak l-entużjażmu, u probabbli dik kienet l-iktar ħaġa li ħadd mill-volontarjat. Nicolas Briffa għażel l-esperjenza fil-Gwatemala biex jagħmel proposta żwieġ li tfajla tiegħu Vanessa. Kien iddeċidejna li mmorru l-Gwatemala xi ħaġa li jiena u Vanessa ilna noħolmu li nagħmlu volontarjat missjoni żmien u għomor. Qed issa xoqqaf f'moċta biex nagħmel xi ħaġa hekk. Hekk u minnu fih batt il-Fader Anton, Fader Anton bil-karattru hekk sabiħ u komiku kważi tiegħu ħatafa l-okkażjoni kien kważi l-project manager tagħna, imma żjed minn hekk din l-attività speċjali għalija u għal Vanessa kienet ħafna speċjali għall komunità ta' Fader Anton għala. Għax fost l-400 persuna li ġew għal din it-taparsi lejla kulturali li aħna għamilna, 200 minnhom kienu evanġeliċi. Xi jfisser dan? Hekk li dawn l-evanġeliċi ġew u raw kemm il-Knisja Kattolika hemmhekk ġewwa l-Gwatemala l-parroċċa ta' Santo Hermano Pedro hija ħajja, hija vibranti. Alessia Bsajla Zamit, Net News.